Fl-isem tal-Missier u tal-Ibben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Emanuel Karwana. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, Inti ħibt lill-poplu tiegħek fil-fidwa li tajtu. Għamel li nifirħu dejjem bil-qawmien tal-mulej mill-imwiet. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu ħalla Ateni u mar Korintu. Hemm sab wieħed ludi minn Pontu jismu Akwila li kien għadu kemm wasal mill-Italja ma' martu Priscilla għax l-Imperatur Klawdju kien ordna biex il-lud kollha jitilqu minn Ruma. Pawlu mar għandhom u billi kellu l-istess sena tagħhom qabad jaħdem magħhom. Is-sena tagħhom kienet li jagħmlu it-tinet. Kull nhar ta' Sebt kien imur jiddiskuti fis-sinagoga u jfittex li jipperswadi lil-Lut u lill-Griegi. Meta Sila u Timotju waslu mill-Maċedonja, Pawlu ta' ruħu kollu kemm huwa x-xandir tal-kelma u kien jixhed lil-Lut li Ġesu huwa l-Messija. Iżda huma waqfulu u bdew jidawlu u għalhekk Pawlu farfar ħwejġu u qalilhom: Intom taħtu għat-telfin tagħkom, jien ma għandix ħtija. Min issa l-qudiem se ngħaddi għalant il-pagani. Imbagħad telaq minn hemm u mara għand wieħed jismu Titu Ġustu li kien qiem lill-Alla u li daru kienet ma' ġenb is-sinagoga. Krispu, il-kap tas-sinagoga u l-familja tiegħu kollha emmnu fil-mulej u ħafna mill-Korintin li kienu jisimgħu lil Pawlu emmnu huma wkoll u tgħamdu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Għannu lil-mulej għanja ġdida, għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb, ġibitlu ir-rebħa l-minija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. Alleluja, alleluja, alleluja. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu f'għajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Alleluja. L-art kollha minn tarf għal ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna, għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Alleluja. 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 Ma nħallikomx il-tiema jgħid il-mulej, nerġa' niġi għandkom u qalbkom tifraħ. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Għalhekk xi wħud mid-dixxipli tiegħu bdew jgħidu bejniethom: Xi fisser dan li qiegħed jgħid ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. U li jien sejjer għand il-Missier. Għalhekk qalulu: X'inhu dan li ftit ieħor li hu qiegħed jgħid, ma nafux x'irid jgħid. Ġesu għaraf li xtaqgħu jistaqsuh, għalhekk qalilhom:
Qegħdin tistaqsu lil xulxin fuq dak li jett ftit ieħor u ma tarawniex aktar, imbagħad ftit ieħor u terġgħu tarawni. Tassew ngħidilkom, intom għad tibku u tingħu, iżda d-dinja għad tifraħ. Għad iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom għad jinbidel fena. Il-kelma tal-mulej. Din il-mistoqsija tad-dixxipli tot ukoll għall-mistoqsija li nistgħu nagħmlu kull wieħed u waħda minna. Għaliex anke fil-ħajja tagħna eżjes ngħaddu minn momenti qawwijin fejn inħossu l-preżenza ta' Alla u momenti wkoll fejn Alla donnu jinħeba. Partikolarment fil-momenti jibsin, fil-momenti ta' tiġrib, fil-momenti ta' niket. Mhux darba u tnejn tisma' min jgħidlek imma Fader nitlob għal xejn, donnu Alla mhux jismani. Għalfejn dan il-mart, għalfejn dan in-niket, għalfejn din id-dbatija, kemm mistoqsijiet nagħmlu. Dawk huma l-momenti fejn meta inti l-aktar li taħseb li il-mulej mhux preżenti, hemmhekk hemm il-mulej. Il-mulej qiegħed qrib il-batut, qrib dak li qed ifittex biex joħroġ mid-dlam u jfittex id-dawl. Il-mulej qiegħed hemm sieket, imma hemm. Biżejjed niftakru dik il-ġrajja sabiħa ta' meta Kristu imur fuq id-dajsa imqalba u li tħabba twiċċa mal-temp u hu rieqed. U id-dixxipli jgħidulu ma tibżax li aħna sa nerqgħu u ma jintebħux li jew qiegħed magħhom fuq l-istess dajsa. Iveżjes l-imħabba ta' Alla hija akbar ħafna ferm mid-dubji tagħna, mill-biżgħat tagħna. U għalhekk il-mulej qiegħed jgħidilna tarawni, tibżgħux. Ikun hemm iva mumenti forsi tiċċajpru, imma jien qiegħed magħkom. Ejjew nitolbu l-għajnuna ta' Alla biex din il-qawwa ta' Alla tibqa' tassew tigwidana, tmexxina u nħossu l-imħabba tiegħu magħna dejjem u f'kull ħin. Nitolbu lill-Alla l-Missier biex aħna ma nibqgħux il-tiema minn ibnu Ġesu, imma narfu nilqgħuh kuljum fil-kelma tiegħu ħadd nissel fina il-ferħ ta' qalbna. Ngħidu flimkien mulej għati dera ġdida lill-art, mulej għati dera ġdida lill-art. Alla aqda fl-imħabba fost dawk kollha li jilqgħu lill-mulej lil Ġesu bħala l-Messija u l-Feddej nitolbu. Għad-dinja li qiegħda tokrob bluġieħ tal-gwerra, tal-vjolenza, tal-mibeda biex il-mulej idawwa l-imħuħ tal-gvernijiet sabiex jaħdmu għal paċi fost l-umanità nitolbu. Nitolbuk mulej għal morda tagħna, kemm dawk fl-isptarijiet, kemm dawk fid-djarhom, għal familji li qegħdin iġarbu din id-dbatija. Għatihom il-faraġ tal-preżenza tiegħek nitolbu. Ibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqna mulej biex idawwa lil moħħna u lil qalbna ħalli jenna nħossu il-preżenza tiegħek fostna nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija nitolbuk mulej tqaddes il-familji tagħna. Għamel li huma jkunu bejta fejn jistgħu jibtu aktar vokazzjonijiet nitolbu.
fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Missier ħanin, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Ibnek Ġesu, għamil li aħna wliedek inkunu tassew ħabbara tal-Evanġelju tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jitla quddiemek mulej it-talb tagħna flimkien mal-offerta li qegħdin nagħmlulek biex issa li jogħġbok tnaddafna minn ħtijitna nitħejjew bħajja tajba għas-sagramenti tas-sema. Bi Kristus jedna, il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek, iż-żabfer ħakbar jinxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sagrifiċċju veru tas-salib temm is-sagrifiċċji kollha ta' qabel u waqt li jintelaq f'idejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina l-qassis, l-artal u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u mal-qawwiet tas-sema jinżġu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla għeda għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċti, ismewit l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek li tolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati ħal ħobs, rad il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejd li jibqa' dejjem. Id-dem li xxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi minħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk.
Mitxo kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli, inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejn jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti ġeddidna l-ħajja ta' dejjem bil-qawmien ta' Kristu mill-imwiet. Kattar fina il-frott tal-misteru tal-għejt u imla l-ruħna bil-qawwa tal-ikel li salvana bi Kristu sjedna. Nejdu fl-imkien tleta Marijiet l-omna Marija kif talbet l-Karmni Grima. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej mijek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju, l-om tana Marija, o kem jidoħlejju, dak ismek sabi, kem toħroġ qawwija, dil-kelma min qalbna